Merħba, nilqakom għal din it-taħdita, is-seħħta u l-iskunġrar li tibbaża fuq ir-riċerka li għamilt għat-teżi tal-baċellerat fil-Malti bit-titlu Funzjonijiet Soċjali tal-Vers Popolari Malti, is-seħħta u l-iskunġrar. Fuq xiex jiffoka dan l-istudju? Primarjament dan l-istudju jiffoka fuq versi popolari Maltin superstizzjużi, kompożizzjonijiet ta' seħħta u skunġrar. Mod speċjali din ir-riċerka analizzat il-mekkaniżmi letterarji ta' dawn il-versi għal skopijiet soċjali. Madankollu studju bħal dan ma setax iseħħ mingħajr stħarriġ dwar il-kuntest ġenerali ta' dawn it-tip ta' versifikazzjonijiet. Fost diversi aċċessorji superstizzjużi għażilt illum nuri dawn ir-ritratti għax naħseb li l-aktar huma komuni. Ritratt bl-għajnejn bħala protezzjoni fid-dgħajsa ta' parteċipant ta' din ir-riċerka. Ir-ritratt tal-qrun l-istess ta' waħda parteċipanta għal din ir-riċerka bħala protezzjoni għad-dar tagħha. U r-ritratt tal-ħatem tal-Arnita, meħud mill-ktieb Jewelry in Malta, Treasures from the Islands of the Night ta' Francesca Balzan, li jintuża mal-versi tal-Arnita. X'kien l-iskop ta' din ir-riċerka? L-iskop ta' din ir-riċerka kien minħabba li fil-letteratura Maltija ftit li xejn ġie rriċerkat il-qasam ta' tradizzjoni orali. U dan huwa ħasra meta wieħed iqis li l-wirt orali ta' missirijietna huwa l-bażi anke tal-letteratura kolta. Skop ieħor ta' din it-teżi kien li filwaqt li jiġu mistħarġa versi superstizzjużi mill-kotba jiġu mistħarġa oħrajn bħala varjanti miġburin jew versi ħajjin fhom mill-poplu li ppreservhom bħala wirt b'effett attwali. Introduzzjoni ġenerali tal-versi maġiċi. Fil-modi aktar millum, is-seħħta u l-protezzjoni kontrija kienu tista' tgħid ħtiġijiet jumija tal-popolin. Il-versi ta' seħħta u dawk li jiskunġraw kienu jservu lill-komunità f'kull aspett tal-ħajja. Tista' tgħid min jisħet u min jiskonġra, skont il-bżonn tal-mument. Madankollu il-vuċijiet tal-antenati u s-sena ta' forzi primordjali għalkemm naqsu jidher li għadhom qegħdin jitħaddmu f'każijiet iżolati. F'mumenti vulnerabbli il-popolin iħoss il-bżonn li għandu jaqqat il-forzi sopranaturali tiegħu f'ritwal wieħed biex kemm jista' jkun joħloq formola maġika versifikata b'saħħitha u konvinċenti biżżejjed biex il-komunità kollha isserraħ rasa li l-ħtieġa tal-mument titwettaq jew il-gwaj partikolari jisfa' melub. Sikkwiet it-twemmin reliġjuż jisfa' minsuġ ma' dak pagan f'dawn il-kompożizzjonijiet u xi drabi wieħed isib ukoll elementi vulgari fl-istess nisġa. Il-preżenza jew le ta' dawn it-tliet elementi tidher dipendenti fuq l-urġenza jew l-iskop partikolari tal-mument. Dan kollu flimkien ma' xejriet letterarji tal-versi jiffurmaw reċitazzjoni li tissodisfa s-sentiment superstizzjuż tal-bniedem Malti, billi t-taqbila tinħass bħala appell qawwi għal forzi maġiċi kontra l-mamul, il-mart jew xi gwaj ieħor. Il-kuntest ġenerali superstizzjuż ġie mistħarreġ bħala element essenzjali tal-fenomenu tas-seħħta u l-iskunġrar, meqjus bħala arti minsuġa mal-element maġiku. Dan il-kuntest ma ġiex mistħarreġ mill-perspettiva folkloristika biss, iżda wkoll minn fomm mill-poplu stess, bħala xhieda ħajja li tixraq fi studju bħal dan. Naturalment, fi stħarriġ bħal dan ma tistax tibqa' biss fuq dak li tiskopri mill-kotba. Iżda huwa importanti u forsi wkoll id-dritt tal-popolin li l-versi tiegħu jiġu ppreżentati kif mistqarra minnu stess, bil-ħoss u t-ton attwali tal-kelliema,
bil-movimenti, ir-ritwali u kull aċċessorju ieħor li servew ta' komponenti essenzjali fit-twettiq tal-maġija minnu. It-tifsila tat-teżina, l-ewwel parti tat-tieni kapitlu tistħarreġ il-kuntest kulturali tal-versi maġiċi minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana sal-ġurnata tal-lum. Fi żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana kien hemm bosta persuni li ġew ikkastigati bil-kbir biex ma jwettqux maġija jew saħansitra iżommu dokumenti jew għodot oħra li bihom jistgħu jwettqu xi tip ta' seħer fuqhom jew fuq ħadd ieħor. Minkejja t-torturi il-popolin xorta baqa' jemmen bisħiħ fil-versi maġiċi u fl-aċċessorji l-oħra li jwettqu ritwal komplut biex jitbiegħet id-deni minn fuqu jew biskop komplementari jitlob biex id-deni imur għand l-għadu tiegħu. Onswa, Iva, inti lilek qed inkellem ħabib. Inti xortik tajba taf. Iva, xortik tajba xtejx fi żmien fejn l-Inkwiżizzjoni Rumana m'għadix teżisti. L-Inkwiżizzjoni Rumana kienet tal-biża' u kulħadd seta' jiġi akkużat b'xi mġiba ħażina. Il-Kattoliċi kollha kellhom id-dmir li jirrapportaw jekk jaraw lil xi ħadd jagħmel xi għemil li jmur kontra il-regoli tal-Knisja. Dawn kienu jiġu protetti mill-Knisja u l-akkużat ma kienx ikun jaf l-identità tagħhom. Iżda qabel inkompli ħalli nintroduċi ruħi, jiena Vittorio Kassar, ibn il-perit famuż Ġormo Kassar li għadkom sal-lum tistgħu tammiraw opri arkitettoniċi tiegħu. Bħalu jienu wkoll il-ħadd perit, bħal ħafna oħrajn spiċċajt quddiem l-Inkwiżizzjoni. L-akkużi kontrija kienu dak li kont involut fil-maġija. Wara sirt naf li dan il-każ kienu semmewh De Maleficius. De Maleficius. Irrid nammetti però li dak iż-żmien ma sibtix taddaħ dil-biċċa. Il-każ kien wieħed komplikat u jiena spiċċajt fil-qalba tiegħu. L-akkużi ma kinux ta' min toħodhom b'mod ħafif. Iżda jekk dawn kienu se jakkużawni, kont se nġielhom jerqu l-araq tad-demm biex jippruvaw l-involviment tiegħi. Avolja rnexxielhom isibuli xi kitba bl-Arbi fosthom tabella interessanti, tabula Sibiljana Sortium. L-akkużi kontrija waqgħu u issewni biex ma nerġax ninvolvi ruħi fil-maġija u nħlist. Meta naħseb fuq il-biċċa issa u fuq kemm kien hemm min bl-istess akkużi ma spiċċax daqshekk tajjeb, nista' ngħid illi kont fortunat. Jannar, ja ħanin la ġabbar, Onorarju Visconti qiegħed fuq siġġu minn tan-nar. Jgħid żarbunu nar, kalzettih nar, alzietu nar, mistu nar, zaqtu nar, tewqu nar, kappellu nar, kull ma fuqu nar. Bħal nisa bħali li qatt ma żżewġu u li stiltu mal-ħajja biex jgħixu, dawn ma kienu żminijiet sbieħ. L-Inkwiżizzjoni ddeċidiet li teqret lil kull min jiddiletta bil-maġija. Smajt minn sorsi fdati li barra minn Malta nisa li nstabu ħatja jew ġew mixlija batti ta' maġija sfaw maħruqa ħajjin. Kienet is-sena 1625 u jien u 39 mar oħra sfajna akkużati li preparajna u biħejna filtri tal-imħabba, filtri li jqanqlu l-qalb u jbabqu d-demm, inkantezmi li kapaċi jqanqlu l-mħabba jew il-mibeda u li sħitna jew neħħejna seħta. Il-ġuri da maddej 3 snin, l-avukat ma kienx mill-aħjar, kienu 3 snin ibsin, 3 snin moħlija f'qiegħ ċella ġewwa l-palazz tal-Inkwiżitur innifsu. Ta' dan min akkużana mhux se jgħaddi għalixxa, irridu jpattu. Iva, irridu jpattu tal-umiljazzjoni, ta' swad bil-frosta fil-pubbliku, tal-eżilju. Apparti minn hekk, qed niġu mġela, inqerru u nitqarbu 4 darbiet f'sena. Ipattuha. Jannar, ja ħanin, ja ġabbar. Al kontrarju ta' dak li argumenta Kassar Puluċino fil-ktieb Skunġrar u orazzjoni fil-poeżija popolari reliġjuża f'Malta, l-intenzjoni f'dawn il-versi mhux dejjem kienet waħda pura. Fil-fatt jidher li propju għalhekk il-popolin ħoloq versi ta' protezzjoni, għax kien jaf li ġewwa qalbu m'għandux biss ħsibijiet safja.
Il-formoli infushom jiġdu dan kollu meta jirriflettu l-qagħda tal-individwu li jirreċtom. Biża' minn xi magħmul, tensjoni u ħsibijiet dwar l-imħabba, il-ħajja u l-mewt fost oħrajn. Mumenti li ntiżġu f'għamla ta' versifikazzjonijiet mill-popolin stess, bħala sors ta' żvugar jew serħan il-moħħ. L-argument tax-xewqa għaddeni min-nies li suppost huma twajba ikompli jissaħħaħ saħansitra bħala frott l-innoċenza tat-tfal li għandhom jippersonifikaw il-qalb safja. Hekk tixed tajjeb din il-formola u d-diversi varjanti tagħha li rreċtaw il-parteċipanti fl-intervisti. Varjant interessanti ta' din il-formola huwa dan li se jinstema' fil-filmat li ġej, interessanti li hawn anke nnifs għandu sem biex is-seħħta isseħħ minnu fih. Illum 20 ta' frar 2016 qed nintervista lil Stefania Fenek mill-Marsa ta' 47 sena. Qed li taf xi taqbila li kontu tużaw meta kontu tfal, xi taqbila maġika. Żibek jew il-lugda u konna ngħidu nagħmlu, konna ngħidu saħta bedudu. Dur ma jdekku nagħmlu biex birrin nistħulhom il-logħ. Ġifieri bin-nifs stess tkun qed tissati. U imma l-iktar għax tgħid seħħta bedudu jew minħabba n-nifs? Kollha naħseb. Jiena kollha dak iż-żmien kollox kont nagħmel. Bil-dik kollox, bit-tqabila u bil-nifs ukoll. Minn dawn il-filmati, wieħed jista' jasserixxi li propju għalhekk il-popolin ħass il-bżonn li joħloq versi ta' protezzjoni għall-istess seħħta li kienet titnissel minnu, bħala ġema li taf li ġewwa qalba m'għandix biss intenzjonijiet tajba, jew bħala individwu li mill-intenzjonijiet ġieli ħżina tiegħu ħass li f'moħħ ieħor hemm ukoll l-istess xewqat. F'dan il-kuntest ġenerali wieħed jista' jifhem għaliex uħud mill-versi maġiċi ġew trattati b'mod delikat mill-istudjużi f'dan il-qasam, kif jistqar Patri Manuel Magri, meta jispjega kemm huwa diffiċli li wieħed jikseb dawn il-formoli minħabba s-sensittività superstizzjuża tagħhom. Ir-reżistenza tal-kelliema biex jistqarru l-versi tal-iskunġrar b'mod kapriċċjuż ġejja mitwemmin sħiħ fis-seta tal-kompożizzjoni maġika biex tibdel il-qagħda l-aħjar. Poter li m'għandux jitqanqal għal xejn. Fi kliem iqsar, l-effetti maġiċi ta' din ix-xorta ta' versi għandhom jiġu evokati biss meta xi ħadd jiġi bżonnhom fil-verità. Dan jorbot mad-diffikultà li wieħed isib biex jikseb versi tal-iskunġrar li skont min ileħħinhom għandhom jingħadu biss b'vuċi baxxa, bl-intenzjoni li ma jinstemawx, għaliex jekk jinstemaw l-effett maġiku tagħhom jintilef. Stqarret dan Judith Kembri li tkellmet dwar versi speċifiċi li jintqalu waqt id-dera ta' kewba feġġa. Skont din il-kelliema, l-esperjenza tal-kewba feġġa tqanqal fiha din is-sekwenza protettiva qadima li se tgħidilna fil-filmat. Illum 20 ta' Settembru 2015 jiena Janika Xkembri Fava qed nintervista lil Judith Kembri li għandha 56 sena mill-Ħamrun imma toqgħod il-Marsa. Qed li taf taqbila li biha tbiegħed xi deni tista' tgħidili? Nostro katostorni sa ma tiġi l-mew tiġborni. U meta tgħidha din it-taqbila? Nejda meta jkun hemm xi stilla, hekk bħal shooting star, nejda inħares lejha u nejda. Għaliex tħoss il-bżonn li tgħidha? Għax inħoss li jekk ma ngħidix jinqala xi ħaġa ħażina. Waqt li tgħidha kif tagħmel? Forsi tagħmel xi moviment jew kemm tgħidha? Le ma nagħmilx movimenti, kemm ngħidha biss. U tħares x'imkien? Inħares lejha u ngħidha. Nħares lejn l-istilla u ngħidha. Jiġifieri se tkun qed tgħid lilha jew? Lilha nkun qed ngħid. Il-kewba. Il-kewba. Vuċi għolja jew vuċi baxxa tgħidha din it-taqbila? Le ngħidha vuċi baxxa għax jekk ngħidha vuċi għolja ma nkun storta xejn.
jismani ħaddieħor. Xinti fit-taqbila tgħid nostrok ħadd storni. Eh. Ġifieri għalhekk tgħid Għalhekk nostrok. eħe. U x'jiġri allura jekk ikun tgħidha b'vuċi għolja mela? Ira nħoss jiġri xi ħaġa ħażina. Għax il-taqbila tgħid. Il-taqbila tgħidha stess. Nostrok ħadd storni, jekk jiena ngħajjat jismani ħaddieħor u ma nkun nostor ta' xejn. Il-fatt li l-kellima tlissen dawn il-versi minn taħt l-sin u bla ma tiżvela lil ħadd li rat il-kewba feġġa, jixed biżam il-gwaj li jista' jitqanqal imqar meta jinstema' d-diskors maġiku. Din il-formola maġika għadha taqdi lil xkembri u lin-nies qrib tagħha sal-lum. U dan l-użu kontemporanju huwa sorprendenti meta wieħed iqis li sa mill-ewwel parti tas-seklu 20 kittib bħal Juan Mamo fin-novella tiegħu Ta' rasu ibsa diġà kien qiegħed iħaddem l-odda satirika tiegħu biex jiżżuffjetta bl-element superstizzjuż f'dan it-tip ta' formoli maġiċi. Ċertament il-versi tal-iskunġrar għal kittib bħal Mamo mhumiex xejriet diskursivi ammirevoli, iżda xhieda ta' poplu beżat infondati. Il-varjant li jagħti Mamo fi stadju relattivament bikri tan-narrattiva Maltija mhuwiex daqstant imbiet mill-varjant ta' xkembri miġbura għal din ir-riċerka. Mamo fil-fatt jagħti varjanti dialettali tal-istess formola maġika saħansitra fl-istess rakkont. Hemm diskrepanza interessanti bejn il-ġestikolazzjoni goffa, l-ajjat, l-istorbju u twissiet misħuqa tal-karattri ta' Mamo huma jsettqu dawn il-versi u tlissin minn taħt l-ilsien tal-istess formola maġika fil-każ ta' xkembri bl-iskop li ma tiżvelax ma' ħadd ieħor li tkun rat kewba feġġa. Intenzjoni li wara kollox hija espressa fil-verb nostrok. Saħansitra meta fl-intervista ġiet mistoqsija qalet tlissen il-versi mingħajr l-intenzjoni li jinstemaw u allura mingħajr ma tiġbed l-attenzjoni ta' ħadd ieħor lejn is-sinjal tad-deni li tkun rat, wieġbet li l-versi infushom jitolbu hekk meta tgħid nostrok. Xkembri kompli tenfasizza li jekk tgħid il-formola b'vuċi għolja tkun qiegħda tmur kontra dak li qiegħda tlissen fil-versi bħala intenzjoni mwettqa fl-istess waqt. Al kuntrarju, l-protagonisti ta' Mamo jiġdu diskors u azzjonijiet pubbliċi daqskemm kaotiċi li qajla għandhom l-iskop li jinħbew. U għalhekk li t-test satiriku tiegħu imkien ma jimplika versi tal-iskunġrar imlisna b'vuċi baxxa jew minn taħt l-ilsien li trid tostor id-deni. Aktar u aktar meta protagonist wieħed iwissu lil min ikun ħdeħ biex ilissen il-versi miegħu. Bħala kittieb mill-kamp xellugi b'kuxjenza soċjali li trid tgħallem u teduka lil poplu imqar blodda niggiża tas-satarista, Mamo kellu lan isawwat kull ma fajneħ kien qiegħed iżomm lil poplu lura bl-intensità tal-karikatura. Odda letterarja daqskemm viżiva li fiż-żewġ każi tkabbar id-difett jew il-vizzju li lin mill-proporzjonijiet naturali tiegħu. Daqskemm jikkastiga letterarjament lil minwani u qiegħed iżomm il-klassi l-baxxa fejni, daqstant ieħor dan is-satarista jikkundanna l-klassi l-baxxa nnifisha għat-twemminijiet infundati tagħha. Kif josserva Bernard Mikallef fl-istudju L-arti satirika fin-novelli ta' Juan Mamo minn realtà storika sa frattarija ta' perspettivi, in-narratur burlesk ta' Mamo ġieli jidher qiegħed iżomm mal-Malti b'mentalità magħluqa biex jaddih biż-żmien. U f'dawn il-waqtiet narrattivi l-karattru xettiku mill-versi tarriqi implikati bħala xejn għajr ħmerijiet isofri d-deni li kellu jiġi evitat, deni li madanakollu ma jkunx ħlief aċċident b'kombinazzjoni. In-narratur li jissieħeb mal-karattru superstizzjuż bi skop satiriku meta fil-fatt qiegħed jagħti wirja tal-injoranza grassa ta' klassi soċjali baxxa, mhux qiegħed jikkoreġi daqskemm jesebixxi bl-implikazzjoni li l-użanzi li qiegħed iberraħ ma jistgħux jitneħħew faċilment. Jistgħu aktar jiġu esposti f'dan l-istadju narrattiv. Mikallef jillostra din il-qagħda meta jinnota kif in-narratur jagħlaq b'esklamazzjoni eżasperata.
li turi s-sabar mitluf tiegħu. Dan kollu juri li anke l-letteratura tagħna minn bikri għaddiet kummenti eżasperati fuq dawn is-superstizzjonijiet. U dan jikkonferma li l-varjetà ta' attitudnijiet lejhom mhix karatteristika esklusivament moderna, iżda parti minn kuxjenza artistika Maltija li kellha l-kuraġġ saħansitra tirreċta b'mod komiku l-istess versi superstizzjużi li partijiet oħra tal-komunità kienet qed taħbi minħabba l-effetti ħżiena tal-avveniment irrappreżentat fil-formola tal-iskunġrar. Minkejja l-ironija tan-naratur ta' Mamo, ir-rakkonti tiegħu jikxfu l-fatt inkontestabbli li l-versi tal-iskunġrar ilhom żmien twil minn suġin mal-beżat tal-popolin u kienu fi żmien l-awtur qawwija biżżejjed biex jippersistu minkejja l-attakk satiriku tiegħu u għalhekk li r-rakkont jintemm b'nota ta' eżasperazzjoni mhux bidla fl-użanzi superstizzjużi Maltin u għat-ton ta' ċediment li jikkaratterizza il-kliem tan-narratur fl-aħħar tar-rakkont mhux ta' rebħa fuq il-qawwa tal-versi maġiċi mistqarra mill-karattri. Dan għaliex bħalma jilmenta Aġuż de Soldanis minn perjodu sew qabel Mamo huwa inutli li wieħed jipprova jipperswadi lil poplu kontra dawn ir-riti għax dawn it-twemminijiet għandhom eruq fondi wisq fil-mentalità tal-popolin. It-tieni parti ta' tieni kapitlu tistħarreġ il-fiduċja popolari fit-tleħħin maġiku tal-versi tal-iskunġrar. Sentiment li jintiseġ sfiq ma' xejriet primittivi tagħhom u mal-intuizzjoni kollettiva li fihom hemm maħżuna il-qawwa sopranaturali tal-ilħna tal-antenati li qed jitkellmu mill-ġdid. Saħansitra il-poplu modern jaffaxxinah fl-antenati għax iħossu ġej mir-repertorju arkajku eqdem mill-memorja tiegħu, iżda li b'xi mod baqa' jippersisti sa żmienu, leħen anonimu u komunitarju li jiġbor fih libat sigriti ta' fejqan li madankollu ma skadew qatt. L-effett okkult ta' żmien li lim il-memorja iżda li għadu jitħaddet fil-preżent huwa fenomenu qawwi u rrispettat f'diversi soċjetajiet. Dan kollu qiegħed jingħad bħala kuntest ġenerali li tagħti indikazzjoni għalfejn in-nies kienu jużaw oġġetti u mhux oħrajn. L-istess bħalma wieħed juża kliem u mhux ieħor, jew formola u mhux oħra, biex il-maġija superstizzjuża f'mumenti ta' biża' titwettaq kif suppost. Fil-fatt Kassar Puluċino jiġbed l-attenzjoni lejn il-mod kif kliem versifikat bil-funzjoni primarja tal-iskunġrar għandu s-seta jġib fix-xejn l-effetti tal-għajnejn li l-ħarsa tagħhom imqar meta jkunu ferħu bik iġġib id-deni, kif sa naraw f'dan il-filmat. Illum 15 ta' Diċembru 2015 jiena Janika Xkembri Fava qed nintervista lil Carmena Fenek mill-Marsa ta' 74 sena. Għatli li taf xi taqbila ta' tbaħħir tista' tgħidili. Fl-isem San Baħrek isem Qaddes tas-Salib. Dal-gwajr għandu duwa qasla bib, sikka bej sikka minn xejn Santanna tiksu qassas. Qassas ġewwa d-dar dal-ġisem ma jħossu qatt. Imbagħad tkompli jitbaħħar id-dar San Barnabaw. Ekkaw xi daqqatajn tmur minn hawn, San Pietru ta' Ruma ekkaw xi daqqatajn tarġa' lura. U tgħid slima u qaddisa u tkun daqshekk, id-daqqatajn toħroġ minn fuq il-persuna li tkun. Ġifieri l-ewwel waħda dik li tibda San Baħrek li sem Qaddes tas-Salib, dik għall-persuna. U l-oħra għad-dar. U dawn min qalhom dawn it-taqbiliet? Ommi fl-antiku kellha fuq il-misten is-sommi għax mietet. Imma minn dejjem aħna fid-dar konna nbaħħru hekk. U tbaħħar bil-żebbuġ u nagħmlu naqra melħ u l-xuxa ta' tewma ta' fuq. U tbaħħar. U naqra spirtu u mbagħad u tqabdu bin-nar sakemm jintefa' u tibda tbaħħar fuq il-persuna. U kemm kellha żmien qed li ommu? Issa kieku għandha 100 u xi 10 U tiftakarhom il-nanniet jew il-bużnanniet li kienu jgħiduhom? Żgur minn dejjem aħna l-familja kollha ngħidu.
U kemm kellhom kieku l-bużnanna? Ġifieri anke l-bużnanna tiftakar? Żgur jien niftakar għax kont għadni żgħira, imma issa kieku għandha xi 170 forsi dik oħra. Il-bużnanna. U kienet tgħidha wkoll. Kienet tgħidha wkoll. Kollha l-familja aħna konna ngħidu. U inti tassew temmen fihom li se jipproteġuk jew tgħidhom għax qisha tradizzjoni? Nemmen, għax jien meta kelli t-tifel żgħir, kien hemm waħda ħdejja, dejjem għajnejha fuqu, u veru fil-fatt li kienet tgħid malli nidħol ġewwa kien jiġilu l-affarijiet darba waqa' għamel żewġ gundalli fuq moħħu u kienu qishom għajnej. Serta kollha li qiegħda ngħidlek. U anka nerġa' darba. U nanna. U nanna. U mbagħad mort għand ommi bih, għalt li dan qisu għalt li da qatajn vera malli kelmetux għalu hekk. Għax għamel ġiex għajnej fuq moħħu. U darboħra kelmitu l-istess, li tgħidu kemm hu gustus u kemm għandu għajnej żbieħ. U l-istess tħalt ġewwa bih u qabdu bħal bronkita da kien beda jaqta' nifsu. Allura bekk nemmen bil-tbaħħi. U ġifieri inti temmen li għax persuna tgħidlek xi ħaġa kemm int gustus jew anke x'tħares lejk. Imma x'dak il-bniedem ikun qisu għajneħ fuqek. Allura bħal speċi jistħek qisu. U anke bid-diskors anke bid-diskors li jkunu li jgħidulek u għax bekk imbagħad tinduna li inti dik il-mara mnitlek id-daqqa tal-għajn. Issa se naraw ir-ritwal ta' tbaħħir minn Carmena Fenek. Interessanti li waqt li bdiet tagħmel ir-ritwal żiedet xi kliem ieħor għax it-taqbila kompluta tiftakara biss waqt il-mument li tagħmel ir-ritwal. Illum 15 ta' Diċembru 2015 qiegħda ma' Carmena Fenek biex turini kif tagħmel għat-tbaħħir. Tista' tgħidilna kif l-ewwel inqattaw iż-żebbuġ. L-ewwel qatta ż-żebbuġ u noqgħod tagħmlu hekk waħdiet. U titagħmel ħafna jew? Le mhux ħafna. Basta tixħed. U hekk li tagħmel xi drab tal-persuna, sallum hekk li Qabel m'għandekx. fl-antik konna nitolbuh dik il-persuna li jkollok il-biża' minnha u konna naħarquha magħhom. Kif titolbu tgħidlu għax ħanbaħħar jew? Le, konna ngħidula ħanejdlek, ma nsiblekx xi biċċa drab għax għandi l-libsa mqatta biex aħna nagħmlu ruqa fl-antik. Immissa ma dix dik tiżisti drab. Mhux ma tix naħseb għax ma mhux toqgħod titlu. Illum m'għadhomx iraqqaw. Allura m'għandniex nagħmlu wirqajja. Allura tagħmel iż-żebbuġ u tixħet il-melħ. Imma f'kas li rnaxxilek iġġiba drab Kieku nagħmilha eħe. Immissa peress li ħadd m'għadu jiraqqa ma dana m'għadniex nagħmluha. U tagħmel di x-xuxa tat-tewm u l-melħuħxon. u xħebt il-melħuħxon ġa fiha. Hekk ara. Għax da biex jaqbad, għax da titqabdu issa. Tixħet l-ispirtu. U xorta mbagħad f'min ikollok suspett peress li m'għandek xi drab l-affarijiet titfaħħhom ġal-borża. Żgur, għax issa dik nixħeta nixbor kollu ġal-borża u nixħeta wara l-bib tagħha ta' dik il-mar. Dan issa jaqbad. Fod li trakki jew hi. U mbagħad li jintefa' tgħid. Issa dak U għed li kombinazzjoni kellek ħadd baħħal it-tifla. Kont sabbaħħala vera. Tista' tiġi hawnhekk. Tista' tiġi hawnhekk. Imma x'għandek persuna suspettata Vera, x'dejjem għajnejhom fuqha ħanejdlek. Issa dak ara jintefa' waħdu u mbaħħar bih fuq U inti il-persuna. temmen it-tifla. Kulli nemmen. Issa dik. Konna nisimaw n-nabi. U fil-nies biss jista' jagħtu daqqa jew anke lil xi annimali jew hekk. Fuq kulħadd, id-daqqa fuq kulħadd. Ġieli baħħar tilxi. Ejju, anka l-fnik. Illum anka karozzi kollox ibaħru. U tuża diesem baħrek. Kollox tittuża, dawn l-affarijiet. Issa jintefa' waħdu mbagħad titbaħħar bih dan, għala għax ikun inħaraq.
Tara? Ano yan? Ako, yan harap pa. Ano yan? Harap. اقعد بالقدم بحاول لك فوق راسك وفوق جسمك. ايوه بالقدم. كان ظهرك اذا مقدس تسفلين بالجواي لما جوا قصدي الكبايسي كمان كان تعمل تدفي وتأثر أثر جوا الدار لا جسم ما نصقات من شيء من لبنانين سبيتو سانتي كتسان برنابا أو شي دقتين ومن أو سانتي تطلوما أو شي دقتين ترجعونا لي ملك ماريا بجرت من الملك ماريا بجرت من كنت رسمي صميرة الصوت فجستيها جسوم قديت مريم مالت لك ولينا ما تنقلي السبسيات متانا صدقتك الصداني كومبليت بحر جدار وتيك لستسكين سان برنابا وكاوشي دقتان كل منها وسان بترطرهم وكاوشي دقتان ترجعونا فاتي سبيت سان تواني قبيسي قبل شيء سانتان نسيت أصف يوردان رجيس ما نصعات ونجيب التدلو يسكتوا سانتيهن سانتي تطلعهم كوشي دقتان ترجلوهم ليه مالك مريضة بجرت من تنبير الأسرة جبتيها بجرت لا سكسة نشبه كل رجال برزة الصداعن هندي هم بطل من نشبه لا يدلم نشبه ورا فوق الترجة ذيك المرة U bdejt nisema ktejt xie kliem minn taħt l-istin. Dak xeħtejt inti kien. مش بيش الدقتان xaħġa dolur. Għax dak li jkun ikollu d-daqqatajn fuqu, ikollu bħal speċi d-dolur, Imma l-xaħġa tgħidilha x'dej tgħid xi ħaġa. Wara dan il-ġisem ma jħossu qatt, dej tgħid xi ħaġa. Jekk kienu xi dolur. Dan il-ġisem ma jħossu qatt. Tiftakara biss waqt il-moment tar-ritwal. L-aħħar parti tat-tieni kapitlu tiffoka fuq is-superstizzjoni li titqawwa minħabba xi rabta mal-lejl. Il-lejl kien u f'xi każijiet għadu iġib miegħu il-ħsibijiet dwar l-inċertezza tal-ħajja u tħassib dwar kif u meta se tasal il-mewt. Biex il-bniedem itaffi din il-biża' u speċifikament biex isalva mill-mewt il-ħażina jinqeda b'varjazzjonijiet ta' formoli spiritwali ivversifikati. Għalkemm mhux faċli ssib versi ta' dan it-tip, aktar u aktar biex issib persuni li jinqdew bihom f'xi kuntest jew ħtiġa soċjali reali, fost il-parteċipanti intervistati irnexxiel insib persuna waħda, Lillian Paċ, li għadha ssib wens f'dawn il-versi tal-irqat u ma tgħaddix ġurnata li fiha qabel torqod ma tistqarx il-versi, saħansitra meta tleħħinhom temozzjona ruħha kif jixed ir-recording tal-intervista fejn hemm waqtiet ta' biki minnha. Illum 16 Ottubru 2015 jien Enika Xkembri Fava qiegħda hawnhekk l-Isptar Mater Dei biex nintervista lil Lillian Paċ ta' 88 sena minn Birkirkara li ta' kuljum tgħid versi biex ikollha lejl ta' mistrieħ semaħħa fil-fatt missieri mill-isptar stess. Tista' tgħidhom li هنرقط السير نفروغي إلا روح هنرقط الفوزة نفروغي سانتا روزا صدى صليب ومهدى كورونا احنا نفرض بمبيج كيكالي كنا شورت الفنتورا المادونا جوا ايديا لروسيا البامبين سمعت كانوا يسبارا نعظم قلبي مش زار الله منه تعيب جاسوسينا قالتلو انت فين تسأل انا سير لبطية اللبطية لا تمرش هي جامت فارس اوتو بسوغ اللبسة الحمراء انت مامو العزيزة انت رجينا كانونور بنتك المادونا انت ابن الناس جاسوس ساكرامنتال نستيدنا يجداد
يعطيني موتة حلوة الأغنية تنتغيات راسيا كونساجراتا ديك نار تجي جورناتا الجوديسيو فلما كان أوقات البحر يبلى الأرض الدنيا بالنار تجل احنا ما نسمعوا شيء تتشا كلمة يو كلمتين قدام ولا مو شيء سجوان الجوبات تستا انت المادم تدوترينا نكتب رقمية كومبلمنت فيرجن ماريا U għalfej toqgħod temozjona ruħek meta tgħidha. Nixrif meta. Għalfej toqgħod tibki meta tgħidha. Għax qed tiftakar. Fi żmien il-gwerra. Kont żgħira. Għax kont żgħira kont immur għand is-sorijiet. U kontu jgħidulna. It-tielet kapitlu javviċina s-suġġett miż-żewġ naħat. Kemm it-teorija tal-maġija li għandha element letterarju fiha, kif ukoll minn sorsi li huma jitkellmu fuq il-letteratura jarfu fiha funzjoni maġika. L-ewwel taqsima tiffoka fuq il-maġija intrinsika tal-kelma poetika, permezz ta' eżempji ta' formoli minn ġabbara Maltin diversi, kif ukoll minn versi li nstabu matul din ir-riċerka. L-aħħar taqsima tiffoka fuq l-aspett inkantatorju intrinsiku ta' xejriet qodma. Dan għaliex kif jargumenta Patrick Dunn fil-ktieb Magic Power Language, A Magician's Exploration of Linguistics, hemm korrelazzjoni antika bejn is-seħer u l-funzjonijiet letterarji ta' għodot figurattivi u akustiċi, bħal metafora u l-allitterazzjoni. Edwin Yamuchi fil-ktieb Mandake Incantation juri l-prevalenza u l-persistenza tal-versi ta' tbaħħir jew inkantatorji, meta josserva x-xebħ bejn kulturi superstizzjużi differenti li jirrikorru għalihom u jistqar li kulturi barranin għadhom iħaddmuhom sal-lum. Bħalma wara kollox seħħ fil-każ tal-versi tal-iskunġrar Maltin. Il-versi Maltin ġieli jevokaw ukoll effett inkantatorju minsuġ ma' sitwazzjonijiet soċjali li mhux bil-fors ikunu ammirevoli, ngħidu aħna dan il-każ miżantropiku li ġej. Hawnhekk l-aspett inkantatorju li osserva Yamuchi jidher l-aktar fil-vers alliterattiv li għandu l-iskop isaħħar bil-ħoss innifsu aktar mill-tifsir tal-kliem. Apparti l-aspetti li semma Yamuchi, f'dan il-vers hemm karatteristika oħra tal-iskunġrar ivversifikat li qiegħda tispikka, l-istrateġija tan-neoloġiżmu, kelma li tinħoloq iżda tibqa' ma tfisser xejn, tant li tinħass redikola, għax l-iskop tagħha huwa effett purament akustiku, kif jidher mhux biss bil-funzjoni alliterattiva imma wkoll bir-rima interna tal-frażi sulluzzu buzzu. Gorgias jemmen li l-maġija inkantatorja tiegħu twassal għal fejqan psikoloġiku billi tikkontrolla l-qawwiet emottivi tal-bniedem. Dan il-filosfu kien jagħti attenzjoni partikolari lil ħoss tal-kliem li skontu bħal poeżija isaħħar l-udjenza. Fil-versi eżemplifikati, l-effett saħħari tal-ħoss ukoll jikseb livell kważi ipnotiku li bih minn il-issen il-versi donnu jrid saħansitra jwettaq traqqit narkotika b'limitazzjoni akustika tal-konvulżjonijiet li jkun inħakem minnu. Għalhekk l-istess effett negattiv tas-sulluzzu jiġi evokat b'imitazzjoni poetika li għandha effett oppost, il-fejqan mill-istess konvulżjonijiet inkontrollabbli. Dan hu każ fejn il-versi tal-iskunġrar jikkupjaw is-sintomi mistmerra bl-iskop li jeqirduhom. Wieħed m'għandux għax jiskanta wisq poplu li kien jinqeda bil-versi maġiċi inkantatorji jew ritwalistiċi biex jilqa' kontra ħwejjeġ li qanqlu fih il-biża' jew biex jgħin ruħu f'ċirkustanzi żvantaġġjati. Wara kollox anke poeti moderni ta' fama internazzjonali niżġu l-lirika tagħhom mal-okkult, bl-allużjonijiet pjuttost ċari għal twemmin mistiċi, oskuri jew ermetiċi. Timothy Metterer fil-ktieb Modernist Alchemy, Poetry and the Occult, stqar dan b'referenza għal sensiela ta' poeti magħrufin.
Il-fatt li Metterer qiegħed jara fl-istess attitudni lejn l-okkult u l-maġiku f'awturi ta' kompożizzjonijiet poetiċi elevati palma wieħed isib fil-versi popolari tal-Iskunġrar jixed kontenut komuni bejn iż-żewġ livelli ta' kompożizzjoni versifikata. Din il-kontinwità bejn il-versi popolari tal-Iskunġrar u l-poeżiji miktubin minn poeti estetikament aktar kolti turi l-istess preokkupazzjoni bil-mhux magħruf, l-istess faxxinu anzjuż u kemm xejn nervuż b'qawwiet strambi li jinsabu lil hinn mill-għarfien uman qatt li jistgħu jinħakmu sa ċertu punt bil-versi. Dorim Mikallef Chrétien fost poeti Maltin oħra stabbiliti teżemplifika dan meta tinqeda ta' sikwiet biex bijat, termini u proċeduri tal-okkult jew tal-alkemija, kultant b'ton ritwalistiku li jixbaħ xi ftit lill-versi popolari tal-Iskunġrar. Tant li fil-kitbiet tagħha tinħass intertestwalità mhux biss ma' tradizzjoni ermetika mbeda minn Malta, iżda wkoll ma' xejriet orali tal-poplu Malti. Fl-istudju d-diskors ermetiku u trasformazzjoni għal-kema fil-poeżija ta' Dorim Mikallef Chrétien, Bernard Mikallef josserva kif id-dinja poetika ta' Mikallef Chrétien hija f'komunjoni ma' semmiħ maskili tagħha permezz tal-lingwaġġ ermetiku. Saħansitra jenfasizza li l-qarrej jeħtieġlu jkun familjari mal-prinċipji ermetiċi b'mod ġenerali biex jara fid-diskors arkan fil-poeżija ta' Mikallef Chrétien. Fil-poeżija ekka, Mikallef josserva l-lingwaġġ maġiku li l-poetessa tuża biex trendi lill-maħbub tagħha pazjent ta' forzi maġiċi li qegħdin mingħajr ma jaf u bl-uġigħ tal-persona li taqgħadhom fiha jippreservawh. Dan jimplika li s-sens ta' ritwal ta' talb, seħer, misteru, maġija u okkult jeżisti wkoll fil-poeżija moderna, minkejja li hija konxja ħafna tat-tirqim artistiku tagħha nnifisha. Hija arti poetika li ħasset il-ħtieġa li tidwi kemm il-kontenut kontemporanju kif ukoll it-ton u l-funzjoni maġiċi tal-qedem, saħansitra fejn dawn it-ton u l-funzjoni joqorbu lejn il-versi tal-Iskunġrar. Finalment ir-raba' kapitlu jistħarreġ ir-relazzjoni bejn l-element sagru u dak vulgari fil-formoli maġiċi. Ħafna drabi l-popolin minħabba ċirkustanzi ta' biża' jew tensjoni li jiltaqa' magħhom iħoss li għandu jgħaqqad dawn l-elementi flimkien biex il-qawwa maġika li jkun qiegħed jevoka tinkiseb mid-dimensjoni reliġjuża u minn dik okkulta fl-istess waqt bir-riżultat ta' effett minnu fih. L-ewwel taqsima ta' din il-kapitlu tiffoka fuq l-evokazzjoni tal-qaddisin, l-ewwel sors sagru tentattiv li l-popolin idur għalih f'mumenti diffiċli f'ħajtu. Fil-versi maġiċi Maltin l-indirizzi li l-qaddisin jispikkaw bħala sejħa li fiha nnifisha diġà tevoka l-interċessjoni ta' forza inviżibbli kontra d-deni. Minn żmien bikri din il-maġija b'elementi sagri ġiet osservata minn Aġuste Soldanis meta skontu xi nisa kienu jiftaħru li jaqirdu l-magħmul u l-faxxinu bi kliem sagru. Ħafna mill-parteċipanti fl-intervisti għal din ir-riċerka ukoll urew l-importanza kbira tas-sejħa lil qaddis minħabba li seta partikolari attribwita lil figura sagra misluta mit-tradizzjoni nisranija skontom hija element essenzjali biex iseħħ dak li jintalab. F'dawn il-versi jispikka l-impatt meqjus tanġibbli tal-għajn, organu li minkejja n-nuqqas ta' estensjoni fiżika tiegħu xorta waħda jinftiem f'termini ta' għodda konkreta li tista' tagħti daqqa. Mhux l-għajn innifisha bħala organu, imma primarjament il-ħarsa intangibbli nnifisha qiegħda tinftiem bħala effett fiżiku. Anke jekk l-organu ma joħroġx il barra mill-ġisem, l-effett viżwali tiegħu joħroġ bil-qawwa ta' daqqa. Apparti dan is-sens literali tat-terminu,
wieħed għandu jqis ukoll is-sinifikat idiomatiku tal-espressjoni tagħti daqqatajn. Din il-frażi stabbilita żied mas-sens ta' impatt fiżiku l-enfasi fuq il-ħarsa misruqa u allura dawn il-versi donhom qegħdin jimirħu bejn is-sens konkret ta' impatt fiżiku u s-sens idiomatiku ta' ħarsa ħafifa li madankollu jista' jkollha konsegwenzi maġiċi fit-tul bħalma jseħħ b'impatt fiżiku qawwi. Fl-aħħar ta' kull wieħed miż-żewġ versi, il-kellim jissupplika lill-figura qaddisa biex din il-ħarsa bis-serqa imma wkoll b'impatt titbiet mill-lok jew terġa' lura fl-organu mingħajn oriġinat. Din il-versifikazzjoni gawdiet popolarità qawwija mal-Maltin kif jindikaw id-diversi varjanti tagħha miġburin mill-persuni intervistati. Apparti il-versi miġburin minn Patri Manuel Magri, Cassar Pulucino u dawk ikkompilati minn Guido Lanfranco. Din il-formola tiġi aġġustata skont il-gwaj partikolari li l-kellim jeħtieġlu jwarrab jew jeqret minn diversi kuntesti personali jew domestiċi. Saħansitra d-deni li jrid jitneħħa mill-omor sħiħ ta' bniedem. Kif se naraw fil-filmat. Illum 20 ta' Jannar 2016 jiena Janika Xkembri Fava qed nintervista lil Anna Seguna mill-Ħamrun. Qed li taf xi versi ta' tbaħħir tista' tgħidhomli? San Barnabaw hekk hawn xi daqqataj tmur minn hawn. San Petru ta' Ruma jekk hawn xi daqqataj terġa' lura. Jiena fi żmien ommi anke fil-ħirsa kienet daw fil-fatati kienet temmen għax kienet tgħid tara l-ħares. U kienet tgħidilna di wkoll San Barnabaw hekk hawn xi ruħ ħażina tmur minn hawn. San Petru ta' Ruma hekk hawn xi ruħ ħażina terġa' lura. U inti fit-tnejn li huma jew kif temmen fih? Jien iktar nemmen f'dejf ta' tbaħħir. F'tal-ħirsa. Tal-ħirsa ma tantx nemmen. Ma temmenx li jista' jkun. U tuża xi affarijiet, xi aċċessorji waqt li tagħmel ir-ritwal ta' tbaħħir? Iva, nagħmlu qisu xi taġen jew turtira ħażina milli jkollna. Nitfgħu ftit melħ, ftit xuxa tal-dana u tat-tewm, hekk naħsbu fuq xi ħadd li għandna lajn ħażina minna, ikonna xi biċċa drab minna naqtawha biex naħarquha, nitfgħu ftit spirtu u dana nqogħdu nduru u nqabduha u nqogħdu nduru mark mamar. U il-biċċa u fuq dak il-bniedem li jekk għandu xi taħseb li għandu xi daqqatajn fuq. U l-biċċa ta' drab minn fejn kontu ġibuha biex ma turihx il-persa? Għax kon mitħlatija kodi u ngħidula pereżempju m'għandek xi biċċa nkun naf li għandha xi libsa ħażina. U ngħid għandek xi biċċa drab dak il-kulur pereżempju u tini jew xi biċċa mostra ta' drab u tijieli u naqta' biċċa minnha. U qed li temmen ħafna bil-qrun inti biex qed li tħossu jipproteġik. Ejwa. Ġifieri meta jgħidlek xi ħaġa xi ħadd jew ħares lejk xi ħadd. Jien anke ġaddar inżommu l-qrun. Fil-fatt qegħdin fil-garax ħanuru. Ara, għandi fid-dar għadu sal-ġurnata mazza tal-lum. U ġifieri inti għadek hekk kull meta jgħidlek xi ħaġa xi ħadd jew għax jibqa' jħares lejk. Jiena meta jkun jintaqa' miegħi xi ħadd jew kolli xi tifla tat-tifla miegħi. U jgħidli kemm pereżempju kemm ħelwa daqs saret, indura x'għadni nemmen, nagħmel il-qru u ngħidilha għajnek f'sorma. U għandek tuża xi espressjonijiet oħra barra di? Le, u ġieli nħobb jkollna tfal żgħar jew hekk ikolli xi domna nagħmlilhom fuq. U meta jkollok id-domna xorta imma jekk ħares lejk xi ħadd jew jgħidlek xi ħaġa tagħmillu l-qrum. Le, jkolli d-domna nemmen fid-domna. Fil-qrum, ngħid pereżempju meta nintaqgħu naf li ma jkollna xejn fuqna,
Hekk xi għaddejsi jew xi ġesu jew il-Madonna. U l-qrum ma taħsibx li jew simbolu tax-xitan kif xorta temmen? Għax dak daħlitunna ġa moħħna kien fl-antik. U għet li kienet għal xi ħaġa oħra ommok ukoll tal-ixkupa. Iwa, kont kienet u jiena m'għadniex nagħmilha di, m'għadniex nagħmel fiha, imma ħanejdilek. Għammi meta kien jinkisrilna xi ħaġa fil-għaxija kif ikun dala, tgħidilna tik insubx bl-ixkupa, għax dak jista' jġib il-mew ġad-dar. Allura kienet taqbad xi biċċa kartuna u kienet tresqu biha u tiġbru biha. U inti, pereżempju, fil-versi ta' tbaħħir, l-iktar fiex temmen fl-affarijiet li tagħmel waqt ir-ritwal jew fil-versi? Fil-versi. Minkejja li diversi parteċipanti fl-intervisti sostnew l-importanza tas-sejħa tal-qaddis jew ta' xi element reliġjuż dejjem bħala komponent indispensabbli tal-versi tal-iskunġrar biex l-effett maġiku jkun jista' jseħħ imqar bħala kundizzjoni fiżika, dan ma jeskludix il-possibilità li l-istess versi jirrikorru għal ġbijat intimi jew vulgari li jfakru lis-semmieħ f'kuntest kollu kemm hu uman. Dan il-kuntest uman jinkludi l-aspetti kollha, anka ripulsivi u minn daqqiet oxxeni, ngħidu aħna minn skatoloġi sa sesswali. Kultant l-element reliġjuż, l-effett saħħari u referenzi espliċiti jew vulgari għal proċessi tal-ġisem jitwaħdu f'kompożizzjoni waħda. Jiena Janika Xkembri Fava, illum 20 ta' Marzu qed nintervista lil Judith Xkembri ta' 57 sena mill-Marsa, imma propja minn Ħamrun. Għatli li taf xi taqbila rigward San Blas. Din kienet in-nanna, da kienet mur teħles ommi, kienet tajda, jew teħles kienet tajt San Blas. Kabbar it-toqba u ċekken ir-ras biex ispeċi ir-ras tċkien tal-bejbi u tiżżelżaq iktar. U kont nisma' li tajt u mbagħad meta jiena kbirt u kelli tfal u nisa ta' tfal jew uliedi marru jixtru, dejjem kont ngħidha, dejjem. Issa inni naqra ma ngħidha x'tajna naqra mit-tfal għalissa. Imma li kieku jkollok il-xaħat. Ejwa, xorta nibqa' ngħidha. Tiftakar. Għaliex fil-fatt inti hekkat li mhux l-ewwel darba nintervistajnik, u għedt li għax inti tiftakarhom fl-okkażjoni. Le, żgur, ma nistax tiftakar kollox daqqax, di pereżempju x'ħadd kien ikun hemm x'ħadd qil minn ta' tfal, jew hekk kont tajja mhux noqgħod ngħidha għall-ebda iżjed raġunijiet. U ispeċi dik mingħand il-nanna u. U San Blas temmen xi ħaġa fih jew nkella hija temm biss għal ma taqbila. Le, kollha ngħidu daqshekk. Għalina kienet kull issa sarħan il-moħħ. Għax ommi meta konna mmorru għal ħubti biex jixtru kienet tajda u ngħiduha magħha aħna waqt kienu noqogħdu nistennew biex jixtru. Ekku, u jibqa' jiġifieri ismi l-istess. U meta kellek it-tfal ta' tfal. Meta kelli tfal ta' tfal. U l-ġribet anki jiena u neħlesina. Kont ngħidlek. Kont ngħidha, ejwa, ġoqallhom ngħidha. Kont ngħidu San Blas. Kabbar it-toqba u ċekken ir-ras. Kont ngħidu, ejwa. U kol, għalek tibqabbat. Grazzi ħafna. L-assoċjazzjoni evidenti ta' San Blas ma' Twelid ta' Trabi ma tevitax ir-referenzi għal partijiet intimi tal-mara u għal biża' reali mid-danni fiżiċi li tista' ssofri hija u tielet. Dan it-tlaqqih tal-element reliġjuż mal-aktar esperjenzi privati, skomdi u fiżikament intimi tal-bniedem jixed kemm il-versi tal-iskunġrar kellhom ukoll sem fil-preokkupazzjonijiet tal-poplu l-aktar imbeda mill-kuntest pubbliku. L-eżempju ta' dawn il-versi jevoka l-kuntest magħluq ta' twelid u mhux il-kuntest potenzjalment pubbliku ta' versi oħra, ngħidu aħna ta' Sant'Antni. Ir-rejma bejn San Blas u r-ras tat-tarbija waqt it-twelid fil-fatt laqqa flimkien element sagru u ieħor naturali li fid-dera kruda tiegħu
rarament jevoka sens ta' elevazzjoni spiritwali. Il-versi jixtu wkoll it-tneħħija tal-frontiera bejn l-anatomija intima tal-mara u l-element qaddis. San Blas jintalab biex bħalli kieku jintervjeni b'qawwa maġika immedjata li fil-moment innifsu tal-ħlas iċċekken l-anatomija tat-tarbija u jkabbar dik tal-mara, sakemm f'daqs aktar konformi ma' xulxin ma jissarfux fis tbatija. F'dan l-eżerċizzju għajla tibqa' distinzjoni bejn il-lingwaġġ vulgari dwar il-ġisem uman u l-lingwaġġ qaddis. Jispikkaw ukoll il-verbi opposti ta' tieni forma kabbar u ċekken li fl-imperattiv u fil-prattiċità tagħhom jinħass element umoristiku ħafif. Xi riċerka li tista' ssir dwar ġeneri orali oħra, kultant żmien wieħed tajjeb li jerġa' jistħarreġ dawn it-tip ta' versi biex kemm jista' jkun jibqa' jinġabar tarif ta' dan it-tip u bekk jibqgħu ħajjin għall-inqas fl-istudju. Wieħed jista' jirriċerka ġeneri orali oħra ngħidu aħna t-taħnina jew il-kurunelli, dawn ukoll jistgħu jiġu studjati għal funzjonijiet soċjali li qdew u sa ċertu punt għadhom jaqdu fil-komunità. It-taħnina tista' tiġi mistħarġa għall-effettività tal-aspetti letterarja tagħha fit-traqqit ta' trabi, filwaqt li l-kurunella tista' tiġi studjata għal mod kif ix-xejriet letterarji tagħha jevokaw sens reliġjuż u affermazzjoni tal-fidi. Jistgħu jiġu analizzati wkoll aspetti komuni u kontrastanti bejn dawn it-tliet ġeneri, skunġrar, taħnin u talb versifikat. Ir-riċerka tiegħi dwar it-traduzzjoni orali ma waqfitx hawn, fil-fatt f'dawn is-sena u nofs ġejjin se nkun qed nistħarreġ nid-darba t-teknika tal-ironija fil-versi popolari Maltin. Bekk fil-waqt li se nkun qed nanalizza dan il-mekkaniżmu letterarju f'dawn il-versifikazzjonijiet popolari, il-vuċijiet ta' missirijietna jibqgħu jgħixu permezz tal-kitba akkademika li tqis il-merti modesti tagħhom kif wara kollox jixraq ilhom bħala l-vuċi poetika tal-poplu, ipprattikata ħtiġijiet tradizzjonali tiegħu. Fil-futur beħsibni wkoll nippubblika l-ewwel ktieb tiegħi li se jkun jinkludi versi popolari Maltin superstizzjużi li ltqajt magħhom matul ir-riċerka fl-ewwel teżi kif ukoll wara. Nittama li sibtu it-tieni taħdita dwar it-tradizzjoni orali interessanti, fi ftit ħin provajt nagħtikom idea b'mod ġenerali fiex tikkonsisti r-riċerka li għamilt dwar il-versi ta' seħta u tal-iskunġrar. Min qalbi nirringrazzja lil kull min tal-għajnuna tiegħu f'din ir-riċerka b'mod speċjali Dr. Bernard Mikallef li kien it-tutur tiegħi li matul iż-żmien tar-riċerka u anka wara ħa paċenzja jiddiskuti miegħi l-idejat u jagħtini pariri sewja li bihom stajt inwettaq dan ix-xogħol. Dr. Grima tal-apprezzament tiegħu u tal-ħidma tiegħu fil-promozzjoni ta' dan ix-xogħol kif ukoll tal-parir importanti li dejjem għaddieli. Dr. Olvin Vella u Profs Manuel Mifsud ta' kemm il-darba għenuni u tawni suġġerimenti tajbin biex inwassal din ir-riċerka aħjar. Lill-atturi kollha tal-Malti tal-interess li ħadu f'dan ix-xogħol. L-istaff tal-Palazz tal-Inkwiżitur, speċjalment lis-Sur Kenneth Kassar tal-materjal importanti li għaddieli, Francesca Balzan tal-li minn qalba aċċettat li nuża ir-ritratt tal-ħatem tal-Qarnita fit-teżi. U fl-aħħar żgur mhux l-inqas nirringrazzja lil parteċipanti li ħadu sehem f'din ir-riċerka li kellhom parti essenzjali. Grazzi. Fuq din il-mejda wkoll hawn xi ritratti u aċċessorji li jintużaw waqt ir-ritwal ta' tbaħħi u anke xi aċċessorji li jużaw parteċipanti bħala protezzjoni għall-art.